Meta jkun hemm dak il-persuna minn barra tistaqsik daw il-mistoqsijiet u taf li tittieħu azzjon fuqhom, naħseb li l-ISO hija definitely xi ħaġa żgur mhux forsi kellha ssir. Jiena Lara Lewis u qiegħda fl-operations tal-Bridgepoint Limited. Bridgepoint illum il-ġurnata hija kumpanija li tispeċjalizza fil-bathroom fittings u kitchen mixers, flashings, floor drains, speċjalment fir-ramu l-stainless steel. 70-80% huma klijenti li qegħdin jagħmlu l-ewwel dar tagħhom u għandna naħseb 30% business to business, jew wholesalers oħra, jew nies li qegħdin jowtellaw xi appartamenti jew qegħdin jagħmlu fuq proġetti naqra kbar bħal hotels. Waħda mill-iktar affarijiet li nenfasizzaw fuqha hija l-kwalità u s-servizz li nagħtu. Apparti minn hekk nemmen li għandna after sales li aħna magħrufin ħafna lih. L-ISO nemmen li għenitna ħafna speċjalment minħabba li aħna kumpanija li għadna kemm bdejna għandi sens ilna 6-7 years, nemmen li tatna standard għal futur tagħna. Mingħajr dan l-standard konna forsi nibdew nikbru mingħajr direzzjoni iktar kemm kumpanija tikber u tibda tikber b'mod maġġel kif ġara lilna, xi kultant tibda tintelef u tibda forsi tnaqqas minn din in-naħa m'għandekx ċans għal naħa u l-ISO iżommna sejrin fid-direzzjoni tajba. ċertu proċess li ngħaddu minnu fl-ISO wkoll hija li inti tieqaf u tirrifletti fuq l-iżbalji u fuq nuqqasijiet li għandek bħala kumpanija. Ġifieri kif sejrin kellkom problemi bi prodotti kif iddiljajtu magħhom, kif iddiljajt mal-manufacturer li għamillek ċertu xogħol. Meta jkun hemm dak il-persuna minn barra tistaqsik daw il-mistoqsijiet u taf li tittieħu azzjon fuqhom, naħseb li l-ISO hija definitely xi ħaġa li kellna bżonna. Speċjalment minħabba li Bridgepoint hija kumpanija brand Maltija, m'għandniex backing ta' international companies, l-ISO żgur mhux forsi kellha ssir. Turi serjetà u ovvjament l-ISO anke meta nbiħħu barra minn Malta għandna wkoll klijenti barranin jafu li jisma' daw qegħdin jixtru minn kumpanija li mhux ġast qiegħda wara xi bieb u ħadd ma jaf biha. There is a whole process, a whole company li qed taħdem għal dan il-għan. Kemm Clive u Stefan kienu verament nies professjonali, puntwali fid-disa eżempju bum taraħ mal-bib fil-ħodu. U l-ħin magħhom kien dejjem utla ħafna. Dejjem tinduna ċertu affarijiet li tittimprovja fuqhom, tittirranġa biex inti tibqa' iżomm l-standard, iżomm il-klijenti kontenti u iżomm il-kwalità li tant aħna iffissati fuqha.